it-tnej korrajt. ħanajdilhom li tindaħal f'kollox, Mux Ma jistax ikun, Sija tard. Ma jistax ikun. Kemm qed nuhu għastek qed nerġa' narakom it-tnejn flimkien hawn qegħdin kollha flimkien. Mhux vera. Għax jibżhom il-granċijiet dak. Ejwa, il-granċ. Għalli baħar kont ngħidlek għajdilna fent cold. Ħannaqsu xaba terremoti, għax issa l-klim ħażin ħajonqos. Mhux hekk? Meta tippakja l-bagalja pereżempju ħassifer bħalek. L-ikbar kumpanija tad-dinja l-Apple tgħid mhix tiġi jinbiċċa Alexa Russaliba minn Malta u ġġiel il kumpanija. Titkellem sew issa tinstema'. Klajt minn ġolbi. Dak Jippruvaw jirredikolaw. Ħanejt storja hawnhekk li hawnhekk qatt metta fuq ġismu. Jiġifieri inti tiċċassa li bdejt imma daw. Kemm għandhom cleaner ma' kull ħġieġa? Il-Parlament Ewropew daqsxejn ta' Europarlamentari minn Malta, mill-iżgħar stat membru, u rnexxielhom daw idawru waħda mill-ikbar reżistenzi li kellha l-ikbar kumpanija fid-dinja ġdija, l-ikbar kumpanija fid-dinja. Trabbejt hemmhekk għax hemmhekk u biċċa mis-siġġiel ukoll. Imma iktar mis-siġġiel milli minħal tal-xejn. Sa toqgħodx iġġellibni Alfred. Qed ikolli problema kbira biex norqod, u allura biex norqod sirt ngħid ħanara biċċa nofs episodju jew kwart issa ħalli jiġri wara ġaj minuti norqod. Għadu ma tallimix. Il-mistieden tagħna llum ma nafx tfisser imma ħankompli miegħek. Tara naqa' veduta, il-belt tkun fejn tkun tara dak il-ġmien. Sabiħ Proset, ħanċempillek għall-endorse. Mela.